Jiena nittama li f'estremi bħal daw jinstab il-triq tan-nofs jinstab xi mod għaliex mhix ħaġa li l-kultura Maltija taċċetta malajr. Il-kultura Maltija s-sopravvivit pajjiż żgħar bħal dana baqa' jgħixu jeżisti u laħaq. Il-progress kollu pajjiżna għamel ħafna progress, qed jagħmel ħafna progress u jella jagħmel aktar jiġifieri attenta xi pajjiż fraġli, żgħir, deboli u bħalma għamel suċċess kbir jista' jfalli malajr ukoll, jiġifieri mhuwiex mument sabiħ ħafna dan li għaddejn fid-dinja kif nafu lkoll. Hija kriżi li dun nelbu għall-koll billi nifhmu li l-Eruq tagħna, il-Partit Nazzjonalista kemm ħareġ dokument importanti ħafna dwar l-Eruq tagħna, u mal-Eruq tagħna anki il-kol ngħid jien. Huma komuni, huma Eruq li jagħmluna Maltin f'sens ta' demokrazija, f'sens ta' partiti, f'sens ta' dissens, f'sens ta' varjetà ta' idejjiet, però f'sens ta' konsens. Din hija prerogativa tal-Prim Ministru. F'demokrazija, finalment, kif inhi tagħna, se jekk iridu nbidlu l-liġijiet aħna u l-format kif taħdem. Imma dik hija id-dritt l-għażla tiegħu wara kollox hu qed imexxi t-tim u jekk jaħseb li inti tajjeb biex tagħmel dan il-Ministeru jagħtik dan il-Dikasteru fidejk dik l-għażla tiegħu. U jekk imbagħad inti tfalli forsi jibidlek. Xi ħadd irid imexxi, ma jistax ikun hemm ħafna kaptani. L-Ingliżi xi minn daqiet jiddeskrivu bniedem relattivament żagħżugħ bħal da. Jgħidu lu a young man in a hurry, ikun daqsxejn maġġel wis. Il-politika ma timxix hekk, tistenna l-affarijiet jimmaturaw.